Loreto Kawki, Carmela Brincat, Dun Joseph Mizzi u Giuseppe Aquilina huma fost il-Maltin u Lawċin li fl-1921 applikaw għall-passaport biex jisifru għal skopijiet ta' xogħol jew vakanza. Kollha bistejjer partikolari li jesponew l-istorja Maltija ta' mit sena ilu. Għal dan l-Arkivju Nazzjonali flimkien mal-Aġenzija Identity Malta ħarġu kalendarju għall-2022 bitnax il-applikazzjoni għal passaport ta' individwi jew familji. Kalendarju li bla ma jrid iġalek tixtar fuq kif kienu jgħixu l-antenati tagħna fil-passat u anke jiftaħ tieq interessanti fuq is-soċjetà Maltija f'dawk iż-żminijiet meta l-Maltin kienu meqjusa bħala suddit Ingliżi. Wara konferenza tal-aħbarijiet fejn ġim niti dan il-kalendarju, Wan Jus tkellem ma' rappreżentant tal-Arkivju Nazzjonali fejn spjega x'sabu meta kienu qed jagħmlu riċerka. Aħna pruvajna nagħżlu ritratti li juru Malta mhixiex kienet ta' dejja mit sena ilu. U fil-fatt hemm Maltin li qed isifru biex jemigraw lejn l-Amerika għax lejn l-Awstralja ma tantx kienu timorru dak iż-żmien. Maltin li kellhom problema kif tikteb il-Malti, Maltin li kienu qegħdin fi trade unions, Maltini li twildu barra minn Malta, kif ukoll refuġjati li kienu ġew Malta biex jaħarbu mill-Revoluzzjoni Russa u saru jgħixu f'Malta. Is-segretarju parlamentari għaċ-ċittadinanza Alex Muscat semma kif kuljum Identità Malta tirċievi 130 applikazzjoni għal passaport ġdid, jiġifieri 45,000 fis-sena. Tajjeb li aħna nippreservaw dak li għamilna aħna Maltin minn dokument li kienet letteralment biċċa karta mitwija fit-8. Illum għandna wieħed mill-iktar passaporti siguri u teknoloġikament avvanzat fid-dinja. F'messaġġ li bagħat il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali José Herrera għal ikun ritratt jgħid narrattiva twila ta' esperjenzi li rridu nżommuhom bozza għal ġenerazzjonijiet futuri. Identità Malta se tqassam ammont limitat ta' kopji lil min japplika l-passaport ġdid u se tagħmel il-kalendarju disponibbli online.